Il-ħadd tal-25 ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 9, versi minn 30 sa 37. F'dak iż-żmien, Ġesu u d-dixxipli tiegħu għaddew minn nofs il-Galilija u marit li ħadd ikun jaf, għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom: Bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh, u meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum il-mewt. Iżda huma ma femuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnaum u meta kienu d-dar staqsihom: X'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq? Iżda huma baqgħu siekta, għax fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad għad bil-qiegħda sejjaħ 12 u qalilhom: Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq leh tfajjel ċkejken, qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn dirajh u qalilhom: Kull min jilqa' wieħed minn dawn iċkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili, imma lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Sorpriż li d-dixxipli ta' Ġesu kienu qed jiddiskutu fuq min hu l-akbar fosthom. U aħna mhux hekk nagħmlu wkoll? Il-kilba għall-glorja u l-kobor donhom għandhom l-eruq fina. Kemm stħaw id-dixxipli meta ndunaw li Ġesu ara fuq xiex kienu qegħdin jitħattu fit-triq, u dan propju wara li Ġesu kien għadu kemm fetaħ qalbu magħhom u werihom li kellu jiġi umiljat u maqtul. Aktar tard, Ġesu jagħmel ġest drammatiku billi jpoġġi tfajjel ċkejken qribu biex juri lid-dixxipli min tassew u kbir fis-saltna tas-smawiet. X'jista' jgħallimna dan it-tfajjel ċkejken fuq il-kobor? It-tfal fl-imoddi ma kellhomx drittijiet, pożizzjoni jew privileġġi tagħhom. Kienu soċjalment fil-pożizzjoni tal-aħħar u fis-servizz tal-ġenituri tagħhom, bl-istess mod kif kienu l-qaddejja fid-djar. X'inhu s-sinifikat tal-ġest li għamel Ġesu? Ġesu jolli tfajjel ċkejken fil-preżenza tad-dixxipli tiegħu billi jpoġġih f'pożizzjoni privileġġjata ta' unur fuq il-lemin tiegħu. Hija l-użanza anki llum li tpoġġi lill-mistieden speċjali tiegħek fuq in-naħa tal-lemin tal-persuna importanti. Min hu l-akbar fis-saltna Alla? Dawk li huma umli u ta' qalb ħelwa, li minflok jeżiġu b'konvinzjoni id-drittijiet tagħhom, bil-libertà jiżvujtaw lilhom infushom mis-supervja u mill-glorja li jfittxu għalihom infushom billi jieħdu l-aħħar post, dak ta' qaddej jew ta' tfal. Xi jfisser għalik li jkollok stima lejn it-tfal? Intati eżempju tajjeb lit-tfal? Jistgħu isommu lilek bħala mudell fil-ħajja tagħhom? Mulej, għallimni t-triq tal-umiltà u s-sempliċità tal-qalb, ħalli jiena insib il-veru ferħ fik. Għamel li d-dawl tiegħek jiddi permezz tiegħi
ħalli l-oħrajn jaraw il-verità u l-imħabba tiegħek u jsibu it-tama u l-paċi fik biss. Aziza Ommi Marija, int li fl-umiltà tisbuqna l-koll, għallimni nżomm quddiem għajnejja l-umiltà tremenda ta' ibnek li mhux biss iċċekken meta min Alla sar bniedem fil-ġuf safi tiegħek, imma wkoll rid jilqa' l-umiltà tas-salib. Għatini l-għajnuna tiegħek biex qatt ma nonqos milli nara il-glorja u r-rebħa fis-salib, ħalli nasal biex fuq l-eżempju tiegħek nitgħannaq mar-rieda ta' Alla u nimxi fit-triq ta' qdusija. Amen.